7 ta' Ottubru, il-Verġni Mqazza Marija tar-Rużarju. Fis-7 ta' Ottubru tas-sena 1571, il-flotta navali tal-Insara taħt il-kmand ta' Don Juan tal-Awstrija għamlet rebħa kbira kontra it-Torok f'Lepanto. L-Insara, ibda minn Don Juan stess, attribwew din ir-rebħa kbira lill-għajnuna lill-Madonna tagħtu waqt li daru lejha bit-talba tar-Rużarju. Bħala ringrazzjament lill-Madonna, il-Papa ta' dak iż-żmien li tant ħadem għal dik ir-rebħa, San Piju V, dak li kien hekk ġenerus ma' Malta wara l-assedju l-Kubir, waqqaf festa annwali bl-isem ta' il-Madonna tal-Vittorja. Sentejn wara, il-Papa Girgor XIII li leħaq wara Piju V bidel l-isem tal-festa fil-Madonna tar-Rużarju u iffissa għall-ewwel ħadd ta' Ottubru. Il-Papa Klement XII daħħalha fil-kalendarju tal-Knisja Universali. Il-Papa San Piju X iffissa id-data tal-festa fis-7 ta' Ottubru, il-jum li fih seħħet ir-rebħa ta' Lepanto. Meta saret il-battalja ta' Lepanto, id-Dominikani f'Malta ġa kellhom fratellanza tar-Rużarju fil-Knisja tagħhom fil-Birgu. Id-Dominikani ħabirku ħafna għat-tixrid tar-Rużarju f'pajjiżna u waqfu fratellanzi li minn tal-ewwel daħlu l-istatwi fil-purċissjonijiet tagħna. Din il-festa ġiet estiża għall-Knisja Universali fl-1716 meta il-Prinċep Ewġenju rebaħ rebħa oħra importanti fuq l-istess għadu fl-Ungerija. Ir-Rużarju huwa talba li skont it-tradizzjoni il-Madonna rrivelat lil San Duminku fil-bidu tas-seklu 13 u hija waħda mill-isbaħ devozzjonijiet lejn il-Madonna. Ir-reċita tar-Rużarju tenna nimmeditaw il-misteri fil-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu faqda ma' Marija li kienet hekk qrib tiegħu fil-ħajja tiegħu, fil-passjoni u fil-qawmien tiegħu mill-imwiet. Ir-Rużarju mqaddes ħaspinta kbira bid-deriet tal-Madonna f'Lourdes u f'Fatima u bl-appelli ta' ħafna qaddisin u papiet. Ir-Rużarju hu wieħed mill-aktar devozzjonijiet lejn Omna Marija approvati mill-Knisja. Anzi huwa d-devozzjoni prinċipali Marjana fil-Knisja tal-Punent matul l-aħħar 500 sena. Il-Papa Iljun XIII żied it-titolu Sultana tar-Rużarju Mqaddes fil-Latanija tal-Madonna. Il-Papiet għanew din id-devozzjoni tar-Rużarju b'bosta indulġenzi u ħabirku biex jingħat regolarment mill-Insara, possibilment kuljum, għax iġib grazzi kbar fuq min jirreċitah bid-devozzjoni. Kien il-Papa San Giovanni Pawlu II li kompla żejjen ir-Rużarju meta mal-misteri tal-ferħ dbatija u glorja żied dawk tal-misteri tad-dawl. Ir-Rużarju huwa talba tradizzjonali nisranija li fiha nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu. Il-Papa Pawlu VI iddeskriviha b'dan il-mod. Ir-Rużarju huwa talba evanġelika li tiċċentra fuq il-misteru tal-inkarnazzjoni u tal-fidwa u għalhekk żgur li huwa talba li twassalna lejn Kristu. Fil-fatt anki meta ntennu l-Ave Marija aħna nkunu qed nagħmlu att kontinwu ta' tifħir lil Kristu li huwa l-għan aħħari kemm ta' tħabbira tal-Anġlu kif ukoll tat-tislima li għamlet il-Battista imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Luqa kapitlu 1 vers 42. U hemm xi ħaġa aktar minn hekk. Fir-repetizzjoni tal-Ave Marija hemm mistura dik ix-xi ħaġa li fuqha tintiseġ il-kontemplazzjoni tal-misteri. Ġesu li jissemma f'kull Ave Marija huwa l-istess Ġesu li l-misteri ipoġġu qudiemna, xi drabi bħala iben Alla u drabi oħra bħala iben il-Verġni Marija.
L-iskop tar-Rużarju huwa li jenna nimmeditaw fuq il-misteri kbar tas-salvazzjoni tagħna. Piju 12 qal li huwa kompendju tal-Vanġelu, l-enfasi ewlenija hija fuq Ġesu, it-twelid, il-ħajja, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Il-missierna tfakkarna li l-missier ta' Ġesu huwa l-inizjatur tas-salvazzjoni. Is-sliema tfakkarna nissieħbu ma' Marija biex nikkunsidraw dawn il-misteri. Huma jagħmluna konxi li Marija kienet u hija magħquda mill-qrib ma' bina fil-misteri kollha tal-eżistenza tiegħu fid-dinja u fis-sema. Il-glorja tfakkarna li l-iskop tal-ħajja kollha tagħna hija l-glorja tat-Trinità. Ir-Rużarju jappella għal kulħadd, huwa sempliċi, ir-repetizzjoni kostanti tal-kliem tgħin biex tinħoloq atmosfera li fiha tikkontempla il-misteri ta' Alla. Aħna nemmnu li Ġesu u Marija huma magħna fil-ferħ u fid-dwejjaq tal-ħajja. Jenna nikbru fit-tama li Alla se jwassalna biex naqsmu fil-glorja ma' Ġesu u Marija għal dejjem. Min jaf kemm ġid sar permezz tar-Rużarju, kemm nies għamlu mewta tajba, kemm nies bidlu ħajjithom, kemm grazzi nqalgħu. Ejjew ma ninsewx li huwa l-aktar tarba li tagħti unur lil Madonna u dik li hi tkun qed tistennina nitolbu bil-ħerqa. Tassew li kulħadd jafu dan, imma kulħadd jitolbu Rużarju. Illum jeżistu ħafna għajnuniet biex wieħed jitlob ir-Rużarju. Jistgħu jintuża video f'YouTube channel u jistgħu jintużaw diversi mezzi oħra bħal radju u televiżjoni. Tajjeb li wieħed jaqra wkoll l-ittra appostolika tal-Papa San Giovanni Pawlu II dwar ir-Rużarju imqaddes, tinstab ukoll online. Din jisimha Rosarium Virginis Mariae. Tajjeb ukoll li wieħed ikun jaf dwar il-15 il-weda li l-Verġni Marija għamlet lil min jitlob it-talba tar-Rużarju, tinstab ukoll online. Din li ġejja hija talba li jagħmel il-Papa Benedittu XVI quddiem il-Madonna ta' Fatima f'Mejju tas-sena 2010. Omm il-bnedmin kollha, nixtieq li nressaq quddiem il-qalb tiegħek bla teba il-ferħ u t-tamiet tiegħi flimkien mal-problemi u l-weġgħat tiegħi u ta' dawk kollha li jirrikollu lejk fil-bżonnijiet kollha tagħhom. Ja Omm l-aktar ġentili u ħanina, inti taf li kull waħda minna bisimha u żgur li tarafna mill-fattizzi tagħna u mill-istorja personali tagħna. Iżda fuq kollox inti tħobbna b'imħabba ta' Omm li taf il-bidu tagħha fil-qalb tal-ħnina divina. Għalhekk nagħmel kuraġġ u lejk nersaq, fidejk nintelaq, lilek nafta waqt li nikkonsagralek dak kollu li jien u li għandi, ja Omm qaddisa u ħanina tiegħi. Amen.